Tifel li ċirkula ritratt indiċenti ta' tifla taħt l-età li rċieva minn għandha ħelisa ħafif minn id-dejn il-qorti hekk kif il-Maġistrat Claire Zammit Staffraċi ordnat li jinqeret il-mobile li kien tat-tifel. It-tifel li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti jekk kif għadu taħt l-età ammetta l-akkużi li ġew miġjuba kontrih. Il-Maġistrat ħelsitu fuq kundizzjoni ta' 3 snin fejn wissietu dwar il-konsegwenzi serji jekk jerġa' jagħmel reat ieħor tul dan il-perjodu. Raġel li kien akkużat li weġġa' li s-sieħba tiegħu inħeles wara li l-qorti ddeċidiet li x-xhieda tas-sieħba tiegħu ma kienx konsistenti. Huwa kien akkużat li fl-2019 f'daru kisri l-asnina b'daqqa ta' pon, iżda skont xhieda ta' dentist, snin il-mara kienu waqgħu għax dawn kienu mħassrin. Fil-qorti il-mara kienet sostnit li darba minnhom ir-raġel daħal id-dar xurban u l-mara qalet li ridet titilqu u għan prova jifgaħħaw ta' daqqa ta' pon. L-akkużat qal fil-qorti li dakinhar jebdiet targumenta miegħu u tagħdu daqqa f'sidru u għalhekk ħareġ il-barra. Qal li tagħtu wkoll daqqit bil-pon u b'tazza mkisra u saħansitra gidmitu, għalhekk dan iddefenda lilu nnifsu. Raġel ta' 31 sena minħassab barma nstab xħati li kien se jmur għall-missieru b'arma tan-nar. Huwa kien akkużat ukoll li kellu arma tan-nar mingħajr liċenzja. Fil-qorti ntqal li dan kollu beda meta l-akkużat ċemplet il-pulizija għax kienu qed jargumentaw żewġa u bina. Skont l-istess mara, żewġa ħareġ mid-dar fil-waqt li bina tal fuq u dan tal-aħħar niżel lura b'arma tan-nar jistaqsi għall-missieru. Hekk kif waslu l-pulizija arrestaw lil-liben u sabulu pistola bi 15-il balla. Il-ġenituri tar-raġel għażlu li ma jiġdux, iżda meta xedet uħtu, din qalet li omma qatt ma semmi ġlieda barma. Koppja Spanjola li kissru l-kondizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest tagħhom ma tilfux il-garanzija personali kollha tagħhom minħabba emendi fil-liġi li daħlu fis-seħħ riċentament. Huma kienu ġew arrestati s-sena l-oħra hekk kif inqabdu jixorbu f'bar meta dawn l-istabbillimenti kellhom jiġu magħluqin minħabba l-imxija. Huma kienu akkużati wkoll li kienu aggressivi mal-pulizija, iżda nataw il-ħelsien mill-arrest. Fuq dak il-każ huma ġew ordnati jħallsu depożitu u garanzija personali, kif ukoll li ma joħorġux wara ċertu ħin. Madwar 3 xhur wara dan, il-koppja nstabu barra fl-4 ta' filgħodu u ammettew għal dan.